Inkomplu naħdmu biex gvern ġdid nazzjonalista jagħti tama lil pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt riċiviment li sar ftit jiem qabel sninu. Għal dan l-avveniment attendew diversi membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, konsilliera kif ukoll kandidati ġodda li taw l-awgurju tagħhom lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech feluq l-54 sena tiegħu. Bernard Grech li kien akkumpanjat mill-mara tiegħu Emery Grech irringrazzja lil dawk kollha preżenti li dejjem ikunu ta' appoġġ għall Partit Nazzjonalista permezz tal-preżenza tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rringrazzja wkoll il-familja tiegħu, lill-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u lid-deputati kollha preżenti. Bernard Grech tenna li se jkun qed ikompli jmexxi l-Partit Nazzjonalista bil-valuri sodi li tawh il-ġenituri u spjega li fil-Partit Nazzjonalista kulħadd hu milquh u fakkar ukoll fil-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li tgħin il-ħaddiema, lill-familji, liż-żgħażagħ, lill-istudenti kif ukoll lill-anzjani. Bernard Grech qal li ħatmu perfettu għalhekk jekk fil-passat hemm min ħass li l-Partit Nazzjonalista weġġaw lest li jagħmel apoloġija u saħaq li qatt mu se jaqta' qalbu tkun kemm tkun diffiċli l-mixja tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk talab lil kulħadd biex jagħmel kuraġġ għaliex il-pajjiż verament għandu bżonn bidla. Fit-tmiem dan ir-riċeviment il-kap tal-Partit Nazzjonalista qasam ukoll il-kejk ta' sninu fejn miegħu kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perċi Kalaxxone, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello u s-Segretarju Internazzjonali Beppe Gallia.